80% tal-proġett ta' Bormla ser jitlesta sal-aħħar ta' Settembru li ġej. Bil-proġett komplut ikun lest f'Awwissu tas-sena d-dieħla. B'hekk wara sentej saħħ fil-għama dwar meta ser jitlesta dan il-proġett, il-Bormliżi se jkollhom xaq ta' dawl. Waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Bormla it-tlieta filgħodu, il-Ministru għall-Infrastruttura u Trasport Joe Mizzi qal li x-xogħlijiet fuq it-toroq tal-proġett lestew din il-ġimgħa. Dan meta kellhom ikunu lesti f'Settembru. Sit jgħid li l-Gvern ħadem bil-għaqal u ma tilef l-ebda fondi Ewropej. Sostna li din kienet waħda mill-prijoritajiet tal-Gvern li jmitton u għax-xogħol biex il-proġett jitlesta kemm jista' jkun malajr u dan fil-waqt li jaħdem kemm jista' biex ma jħallix li bliet tal-kottonera f'telqa. Iftera l-Partit Laburista fil-Gvern hekk għamilna. Bdejna mal-ewwel ġiet mobi bir-responsabiltajiet fisem il-Gvern Laburista u mexxejt dik il-weda. Fil-fatt li kontet jiena illi sa' Settembru illi it-toroq, daw il-parti tat-toroq kellhom ikunu lesti. L-lum qegħdin f'Awwissu u nista' ngħid biċċi qudiem illi it-toroq huma lesti. Lestejnhom qabel bi kwalità li kvella tkun u binqas pejjeż. Però qatt jonqos iktar x'isir. Il-Ministru Joe Mizzi spjega li tlieta filgħodu għala it-tender għax-xogħlijiet fuq Pjazza Kavino Gulija. Ix-xogħol fuq din il-pjazza ser jibda fl-aħħar ta' dan ix-xahar u jitlesta f'Novembru li ġej. Ix-xogħol jinsab għaddej b'ritmu maġġel u din is-sena il-Bormliżi se jkunu jistgħu jgawdu il-festa tal-Kunċezzjoni f'ambjent aħjar. F'Ottubru mistenni jibda x-xogħol fuq il-Belvedere u l-pont ta' kostruzzjoni li ser jaqqad Bormla mal-Isla. Il-Ministru Joe Mizzi ringrazzja lil Bormliżi tal-paċenzja tagħhom tul dawn l-aħħar sentejn kif ukoll il daw kollha illi ħadmu fuq dan il-proġett.